Sabiex il-familji Maltin u Għawċin ikomplu jgawdu minn kwalità tal-ħajja aħjar, il-Gvern se jibda jwettaq il-weda tiegħu li jagħti lura l-btajjel pubbliċi li jabtu fit-tmiem il-ġimgħa u li dawn kienu ttieħdu minn Gvern nazzjonalista. B'hekk mis-sena d-dieħla il-ħaddiema Maltin u Għawċin se jibdew jgawdu aktar ħin mal-familja tagħhom biż-żieda ta' ġurnata leave oħra. Għas-sena d-dieħla il-Gvern se jkompli jsaħħaħ l-in-work benefit permezz ta' żieda ta' qoti ta' flus għal kull wilt. Dawk li jibbenefikaw mis-sistema ta' tapering tal-benefiċċji soċjali, il-perjodu ta' stennija li bħalissa qiegħed sentejn se jinżel għal sena. Il-budget għall-2018 se jolqot b'mod pożittiv ukoll lil dawk li jieħdu ħsieb lil membru ieħor tal-familja tagħhom. Dawn se jirċievu żieda addizzjonali ta' 8 € u 15 fil-ġimgħa. Apparti iż-żieda tal-carers, il-Gvern se jagħti żieda qawwija ta' 200 € fix-xahar fil-pagi tal-ħaddiema li jinsabu fuq l-iskema ta' ħidma komunitarja. Il-budget għas-sena d-dieħla ħaseb ukoll li jtejjeb l-għajxien ta' kull individwu billi stinata għajnuna sa' massimu ta' 10,000 € biex jiġi kopruti spejjeż għall-adozzjoni ta' tfal minn barra il-pajjiż. Din il-miżura se tapplika wkoll għal dawk li diġà bdew proċess għall-adozzjoni u għadu ma ntemx. Mal-għajnuna għal dawk li adottaw, il-Gvern ħassib ukoll il-fostering biex aktar tfal jgħixu f'ambjent ta' familja. Hawnhekk, għall-ewwel darba fi 8 snin, il-Gvern se jagħti żieda fl-allowance minn 70 € għal 100 € fil-ġimgħa.